Mal-President imorru nżuru l-familji Maltin li bħalissa qed jgħixu fil-flets ta' Puttino Cares f'Satin. Niltaqgħu ma' Amanda, tfajla ta' 25 sena u ta' żewġ titfal. Meta qalu lina marida l-ewwel ħaġa li ġibt qudiem għajnejja huma tfal l-ewwel u l-mewt. Dik nkun sinċerament. Imma jiena pożittiva, kuraġġuża, xi kultant ikun hemm negattiv. Imma l-iktar waħda li ħadd kbira hi meta qalu li ħadd tal-Ingilterra għal tul ta' żmien biex tieħu trattament hemmhekk. L-aktar ħaġa li tweġġa' lil Amanda tkun meta jkollha tħalli lil uliedha warajha. Il-firda wera wis, speċjalment meta jkollok it-tfal, ikollok il-familja, il-ħutek. Diffiċli ħafna. Amanda tħalli kollox warajha biex titla' tieħu ħsiebha. Il-mammi għażlet biex titla' miegħi għax l-omm hija dejjem l-omm. Kellha tħalli tliet titfal warajha wkoll. Kien diffiċli għalija wkoll, mentalment anke tara lil bintek qed bagħti tieħu trattament. U ma tafx kif ħadd tispiċċa l-affarijiet, ġifieri ħadd bagħti iktar naħseb milli ħanbagħti jien. Jien omma, jien ġibta fid-dinja. Ejwa, kont lesta li nagħmel kull sagrifiċċju anke l-infert maħuta. Titkisser anke tfal, mammi meta ġejja inħobbok u għandi karozza niġi għalik. Imma l-iskola jibki, t-teacher tan umma miegħu. Ejli inti xi tħoss. Imbagħad naqta' u nispiċċa nibki ma nafx ħa nagħmel. Nixtieq inkompli ma nixtieqx. Irid inkompli biex infiq ħalli nkompli nrabbi l-uliedi. Irid nixtieq ninżel lejn Malta bħal biex naroħħhom. Mument Amanda qatt ma tinsa huwa l-ġurnata tal-praċett ta' bina. Kont għadni ħirġa mill-kimo, kont kważi diżastru għax il-kimo kont noħodha 5 ijiem kull xahar. 4 xhur, non-stop, 24 hours. Sta timmaġina 4 ijiem wara għandek il-praċett, imma l-bambin ta' id-don li anke l-praċett tat-tifel il-ħadd. U lbist il-parrokka qalli mami, qalli kemm tixraqlek qalli mela għaddilek issa x'ilbist il-parrokka. Għatlu sa nkomplu nitolbu l-bambin, għatlu ħajkompli għaddili. Din dil-marda tiġi u ma tafx meta titlaq. Kif ħafna, ħafna. Imma fortunatament il-bieraħ li Amanda tawa l-aħbar li tista' terġa' tinżel Malta u tista' terġa' tara l-tfal. Xeba għaluna l-aħbar il-bieraħ hekk. Mettu ma jiena f'noħlhom vera ġejja Malta. Lura hekk. Issa ġi tagħta mħabba l-flajt qed tgħidna żaqgħu jew skrisa. Amanda u omma jirringrazzjaw il-Community Chest Fund għall-għajnuna kbira li sabu fl-Ingilterra. B'Diċembru li għaddejta tajna xi ħaġa mill-familja u għadna ma nafx xi bżonn. Tliet xhur wara nsir naf li kelli bżonn jien.